l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Fl-2023 aktar minn 100 persuna fil-komunità u madwar 1000 resident fi djar tal-anzjani ibbenefikaw minn servizz ta' nutrizzjoni provdut mill-anzjanità attiva u kura fil-komunità. Dan is-servizz issa qed jiġi estis lejn iċ-ċentri tal-anzjanità attiva kollha. Dan tħabbar waqt żjara lis segretarju parlamentari għall-Anzjanità Attiva Melkin Pola Ġużgalja għamel fiċ-ċentru tal-Anzjanità Attiva f'Ħaddingli, ċentru li se jkun qed jibbenefika wkoll minn dan is-servizz. Permezz ta' dan is-servizzi dietisti tal-anzjanità attiva u kura fil-komunità jfasslu programmi ta' nutrizzjoni li jelħu l-ħtiġijiet u l-għanijiet uniċi ta' kull individwu. Dawn ser jipprovdu wkoll gwida professjonali bħal f'każ li jkun hemm kundizzjonijiet kroniċi. Is-Segretarju Parlamentari Ġużgalja saħaq li dieta adekwata tipprevjeni u tnaqqas il-malnutrizzjoni u l-mart kroniku relatat mal-età bħal osteoporosi, pressjoni għolja, mart tal-qalb, diabete ta' tip 2 u ċertu kanċers. Tenna wkoll li d-dieta bilanċjata tagħti lill-anzjani l-enerġija meħtieġa għal ħajja attiva u tgħin ukoll biex jikkontrollaw il-pis tagħhom. Ġejna ġewwa ċentru tal-Anzjanità Attiva f'Ħaddingli, ċentru attiv ħafna servizzi u komplejna nżidu servizz ieħor, is-servizz ta' dietitians, dawk il-persuni li qegħdin jgħinu l-anzjani tagħna jieklu kif suppost sabiex jikkontrollaw anke il-mart tagħhom aħjar. Naħseb huwa servizz utli ħafna u nħares il-qoddim biex nkomplu nżidu aktar servizzi f'dawn iċ-ċentri dejjem jiżdiedu ta' anzjanità attiva li għandna madwar il-pajjiż kollu ħalli fl-istess waqt nkomplu nżidu wkoll nqawwu aħjar insaħħu il-ħajja l-kwalità tal-ħajja tal-anzjani tagħna li qegħdin jgħixu fil-komunitajiet tagħna.